Mill-ewwel ta' Ġunju, turisti u persuni barranin li ma jgħixux f'Malta u li jinqabdu jiksru liġi f'Malta ser ikollhom iħallsu multa immedjatament fuq il-post permezz ta' pagament elettroniku. Din il-miżura ġdida qed tidħol fis-seħħ permezz ta' avviż legali ġdid li għandu lan li jindirizza l-problema ta' multi li kienu jibqgħu mhux imħallsa minn persuni li jitilqu minn Malta wara li jiksru l-liġi. Ir-regolament il-ġodda jagħtu s-seta lill-uffiċjali tal-Pulizija, tal-Leża u tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi sabiex joħorġu on-the-spot fines u jiġbru l-pagament immedjatament. Il-Gvern sostna li b'din il-miżura se jiżdied id-deterrent kontra abbużi u nuqqas ta' rispett lejn il-komunità filwaqt li se jkun hemm konsegwenzi għal dawk li jirrifjutaw li jħallsu. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li din il-miżura twildet mill-esperjenzi ta' Maltin u Awċini li jridu jaraw aktar rispett lejn il-pajjiż u lejn is-soċjetà Maltija. Aħna rridu li t-turisti jiġu f'pajjiżna, igawdu s-sabiħ ta' pajjiżna u jirrispettaw is-soċjetà tagħna, qal il-Ministru Camilleri waqt li saħaq li b'din il-liġi jgawdu kulħadd u jkollna pajjiż aktar ordnat. Żied jgħid li din il-miżura hija parti minn sensiela ta' inizjattivi favur aktar ordni u dixxilpina fosthom l-installazzjoni ta' aktar kameras ta' sigurtà f'żoni sensittivi bħal Paċivil u twaqqif ta' skwadra speċjalizzata tal-Pulizija fl-istess lokalità. Għalli dawn il-multi fuq il-post se jgħinu lill-awtoritajiet jinfurzaw aħjar kontra każi bħal storbju eċċessiv, tniġġis u mġiba antisoċjali oħra. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija Lukandi u r-Ristoranti Tony Zara laqab b'sodisfazzjon l-introduzzjoni ta' din il-miżura. Bħala assoċjazzjoni aħna ilna nitkellmu ħafna mal-Gvern biex l-antisocial behavior ta' ċertu nies li jżuruna minn barra jiġi indirizzat. U li ħriġna mal-Gvern huwa illi jsir fines on the spot, jiġifieri min ikollu antisocial behavior, allura jiġi immultat there and then. Sabiex tkun garantita sistema ġusta, persuni barranini li jħallsu l-multa iżda ma jaqblux ma' taħrika, xorta ser ikollhom id-dritt li jidhru quddiem Kummissarju tal-Ġustizzja fit-Tribunal Apposta fejn il-każ tagħhom ikun jista' jiġi eżaminat.